Matul il-maratona ġbir ta' fondi tat-Dar tal-Provvidenza li saret il-ħadd bit-tema #sabiħlitati inġabru €518,870. Inizjattiva li saret minflok il-maratona annwali tal-volleyball hekk kif għat-tieni sena kellha titħassar fid-dawl tal-miżuri relatati mal-pandemija tal-COVID-19. Il-flus li nġabru mistennija jmorru sabiex fost l-oħrajn ikun jista' jitnieda proġett ta' modernizzar f'4 appartamenti f'Villa Papa Giovanni ħalli kull persuna ikollha ambjent dejjem aktar dinjitus fejn tgħix bi kmamar personali mamra bis-servizzi kollha meħtieġa. Fl-għeluq tal-maratona, id-direttur tad-Dar tal-Provvidenza, Father Martin Mikallef, irringrazzja lil poplu Malti kollu li dejjem hemmen fid-dar u f'dak kollu li tagħmel biex tara li r-residenti tagħha ikollha l-aħjar kwalità ta' ħajja possibbli. F'waqtijiet differenti matul il-maratona, attendew fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u Anne-Marie Grek, il-President Emeritus Mary Louise Colero Preka, l-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi u bosta personalitajiet oħrajn. Ix-xandira televiżiva bdiet f'nofsinhar u bqgħet sejra sa nofs il-lejl meta tħabbret is-somma finali. L-istazzjonijiet tat-televiżjoni inkluż Net Television jingħaqdu f'ħinijiet twal għal xandira diretta ta' madwar 12 siegħa. Min ixtieq jagħmel donazzjoni tiegħu għadu jista' jagħmel dan billi jidħol fis-sit sabiħlitati.com fejn hemm id-dettalji kollha kif jistgħu jsiru id-donazzjonijiet.